Il-Kummissjoni Ewropea ta' it-tieni twissija tagħha lill-Gvern Malti dwar il-beħ taċ-ċittadinanza. Dan hekk kif il-Kummissjoni qed tqis li loti taċ-ċittadinanza tal-Unjoni Ewropea għal pagamenti jew investiment mingħajr ebda rabta ġenwina mal-Istat membru konċernat huwa meqjus bħala pass li qed jikser il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk il-Kummissjoni ddeċidiet li tibgħat opinjoni motivata lill-Gvern ta' Robert Abela rigward l-iskema taċ-ċittadinanza b'investiment magħrufa wkoll bħala l-Golden Passports. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment timmina l-essenza ta' ċittadinanza tal-Unjoni Ewropea u għandha implikazzjoni għall-Unjoni b'mod ġenerali. Kull persuna li għandha ċittadinanza ta' stat membru tal-Unjoni Ewropea hija fl-istess ħin ċittadin tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk iċ-ċittadinanza tal-Unjoni Ewropea awtomatikament tagħti dritt għal moviment liberu, l-aċċess għas-suq intern u dritt li wieħed jivvota. B'reazzjoni għal dan, il-Gvern Malti qal li din il-kompetenza hija waħda ta' natura nazzjonali ta' kull stat membru u hekk għandha tibqa'. Dan fil-waqt li se jibqa' jagħmel ċert li ċ-ċittadinanza tibqa' tingħata. Fi kliem sempliċi se jibqa' għaddej bil-beħ tal-passaporti. Ir-riski ta' skemi bħal dawn ġew enfasizzati fil-kuntest tal-aggressjoni Russa kontra l-Ukrajna u fir-rakkomandazzjoni tagħha l-Kummissjoni talbet lill-Istati membri biex jiżguraw kontrolli b'saħħithom tal-iskemi ta' residenza għall-investituri. Il-Kummissjoni insistiet li permessi ta' residenza mogħtija li ċittadini Russi jew mill-Belarus li huma soġġetti għal sanzjonijiet tal-Unjoni Ewropea b'rabta mal-gwerra fl-Ukrajna jeħtieġ illi jiġu rtirati immedjatament. Lura f'Ottubru tal-2020 il-Kummissjoni ddeċidiet li tibgħat ittra ta' avviż formali lil Malta fejn talbet li tittermina l-iskema tagħha ta' ċittadinanza b'investiment u segwentament bagħtet avviż ieħor formali f'Ġunju tal-2021 wara introduzzjoni ta' skema ġdida minn Malta fit-tmiem l-2020. Malta issa għandha xarejn biex twieġeb għall-opinjoni motivata tal-Kummissjoni. Jekk it-tweġiba ma tkun sodisfaċenti, il-Kummissjoni tista' tippreżenta dan il-każ quddiem il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea.